John Rizzonaudi baqa sal-aħħar jgħix il-ħajja pubblika u politika b'dedikazzjoni għal ġid komuni fejn blealtà u entużjażmu ta' ħafna għal pajjiż kien pionier b'viżjoni. Kliem l-isqof awżiljarju Monsinjur Joseph Gallia Kurmi fl-omelija matul l-aħħar tislima li nżammet fil-Knisja Arċipretali tal-Imsida lil professur John Rizzonaudi, l-eks segretarju parlamentari fi gvernijiet immexxija minn Edifene Kadami li ħadem bla nifs biex isaħħaħ is-servizzi ta' nursing u dawk tal-kura tal-anzjani. Monsinjur Gallia Kurmi fakkar fil-kisbiet ewlenin tal-professur Rizzonaudi, partikolarment il-ħolqien tal-Istitut għal-Kura Medika u servizzi għall-anzjani li għadhom jitgawdew sal-lum bħat teleker u l-bini ta' diversi residenzi għall-anzjani fil-lokalitajiet. U kompla li pajjiżna għandu bżonn aktar nies bħal John Rizzonaudi, speċjalment tal-integrità li dejjem wera fil-ħajja pubblika. U għalhekk li anke ringrazzja lil Alla għal ġid li trasmetta b'din il-persuna. L-isqof awżiljarju qal li l-professur Rizzonaudi għex il-fidi mingħajr sens ta' inferjorità u ħabb il-Knisja ta' Kristu u l-ħidma tagħha, partikolarment il-Knisja Missjonarja, tant li anke kien il-fundatur tal-Aqda Volontira Lajċi Missjonarji. Għal-qudies attendew diversi personalitajiet fosthom l-awtoritajiet tal-pajjiż bħal kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg, l-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi u anke l-Speaker tal-Kamra ta' Rappreżentanti Anġlu Farrugia.